jem interessani suġġett tal-fizjoterapija, terapija li tista' tgħin mingħajr mediċini. Nisimgħu ħafna wkoll bl-użu ta' sħana fit-terapija. Iżda sħana, kif tista' tgħin u kif tiġi applikata? Mela, is-sħana meta tiġi applikata fuq dik il-parti tal-ġisem li għandek l-uġieħ, iżżid iċ-ċirkolazzjoni lejn dik l-erja, speċjalment meta għandek muskolu ibes. Iġibu iktar artab u ġibu iktar flessibli. Barra minn hekk iżżid l-ossiġenu u l-enerġija lejn dawk iċ-ċelloli li qed jaħdmu biex jiġġieldu l-infjammazzjoni u li qed ifejqu ċelloli oħra li huma li għandhom il-ħsara. U barra minn hekk imexxu dawk il-kimiċi li jkunu qed jipproduċu l-infjammazzjoni u li jkunu qed jipproduċu l-uġieħ biex jaġġel dak il-proċess. Biex jaġġlek il-proċess tal-infjammazzjoni u inti tkun tista' tfiq iktar malajr. Issa is-sħana tapplikabbli tuża hot water bottle jew hot pack, tgeżwira f'xugaman ħalli inti tħoss sħana komda mhux taħraq għax inkella tista' taħraq il-ġilda. U żomm hemmhekk għal 15 minn 15 sa 20 minuta fuq il-ġilda ħalli ġib dak il-pain relief li tixtieq. Il-fizjoterapija mhijiex biss marbuta mal-qasam tal-isport. Anzi kif rajna fi programmi oħra, illum il-ġurnata wara kull tip ta' operazzjoni u suġġerit li wieħed jagħmel kors ta' fizjoterapija. Anke fil-każ tal-uġigħ kroniku, il-fizjoterapija tista' tgħin u dan biex jiġi mejjun mhux biss l-istat fiżiku tal-persuna imma wkoll dak emozzjonali. Terapija ideali kontra l-uġigħ kroniku tikkonsisti f'terapija manwali, tikkonsisti wkoll f'eżerċizzji speċifiċi għal kawża tal-uġigħ kroniku u wkoll jistgħu jintużaw magni biex itaffu l-uġigħ u biex jaċċeleraw il-proċess tal-infjammazzjoni u biex jaċċeleraw il-proċess tal-fejqan. Issa daw il-magni jistgħu jikkonsistu f'laser, short wave, elettroterapija u ultrasound. Qed issir aktar komuni terapija b'laser. Laser li għaddi direttament minn ġol ġilda u jasal sal-muskoli u partijiet oħra affettwati. Dan jgħin ħafna biex jittaffa l-uġigħ u tonqos anke l-infjammazzjoni. Ħafna jassoċjaw it-terapija bil-laser ma' kundizzjonijiet marbuta mal-isportivi. Mela, it-terapija tal-laser tuża ir-raġġi tad-dawl, tuża l-enerġija mir-raġġi tad-dawl biex titrasferixxi dik l-enerġija lejn iċ-ċelloli tal-ġisem, kemm lejn dawk iċ-ċelloli li qed jikkombattu l-infjammazzjoni madwar dik l-erja li tkun imweġġa u kif ukoll lejn dawk iċ-ċelloli li jkunu sfaw xi ħsara minħabba l-inġeri. Issa l-laser ma tintużax biss ma' minnu sportiv, imma tintuża wkoll f'każijiet ta' artrite, per eżempju, biex iżid iċ-ċirkolazzjoni u biex tnaqqas mid-deġenerazzjoni tal-joint. Hemm il fuq minn 20 tip ta' trattament ta' fizjoterapija. Trattamenti kemm manwali kif ukoll bl-użu ta' magni. Insibu trattamenti bl-użu ta' labar jew taping, apparti sensiela ta' eżerċizzi li l-pazjent irid jibqa' jagħmel b'mod regolari, kemm mal-fizjoterapista kif ukoll waħdu. Iżda il-fizjoterapista kif jiddeċiedi li ma hu l-aħjar trattament? Jekk hux trattament manwali jew inkella b'xi magni? Mela dan dejjem jiddependi fuq il-każ. Jiġifieri jiddependi fuq il-każ speċifiku jew fuq l-inġeri speċifika li tippreżenta biha l-persuna jew il-pazjent li jmur għand it-terapista. Issa l-aktar riċerka reċenti turi li hija l-kombinazzjoni ta' dawn it-tnejn li ġġib l-aktar benefiċċji. Issa dawn il-benefiċċji li qed titkellmu fuqhom huwa kemm ritorna l-stat fiżiku ottimali iktar malajr u kemm prevenzjoni għal iktar injuries u prevenzjoni għal recreation tal-istess injury li ġibbi għal-pazjent.